Aaron Fenech u Karl Schembri edin mana issa fl-studio minn Malta Drama and Dance School u wieħed huwa għalli u liħor huwa studenti saħat arawa u forsa tiġi u koll tbisima fuq wiċkom u koll isselmikom. Mux għax irridu li tlumikom, ma veru l-student ġapru ħeti għak. Għazza, għazza, namlu għasfu. Minnu għalli u l-student. Tazza, kif intom. Grazzi, grazzi tal-li edina. Intom, għattur, senior student, għandi bid-diploma, le? Da, għatmeti għafti tal-li fil-verita. Għajdinna xaħġa, kif bdiet din imħabba għadrama u ħens, kif ġitek l-ideja li t-mur kol tamel il-diploma? Efem, l-imħabba taħħa ġiviri għadrama ila. Minn dejjem? Minn kważi kemm niftakar ġiviri. U għara ċertu għata jesek tibda teħod iktar bis-serta. Pero wasat f'punt fej ħassejt illi kelli bżon nimraħ aktar u nitgħallem ċertu affarijiet. Dad-diploma hemm jgħallmek ġifieri li tara tkun familjari ma' diversi awturi differenti. Li nemmen illi bħala attur u anki jinħob nikteb ukoll hija importanti li tkun tafhom ġifieri. Hemm tajb li tkun knowledgeable f'dak li tħobb tagħmel bażikament. Ma Aaron, x'involvi meta tgħid diploma biex tipprepara għad-diploma? X'involvi? Mela, aħna bħala skola nofru ukoll il-lat teoretiku drama. Għaliex ħafna meta semmu drama, naraw daw serji fuq televiżjoni, jien naf plejs fuq il-palk, iżda mhux biss. Aħna speċjalment jekk naraw forsi minn hawn u ftit ta' snoħra, il-ġenerazzjoni wkoll li jmiss, aħna fehm aħna ġenerazzjoni tagħna ta' żgħira wkoll, ġifieri na kważi tampari ġifieri Karl, ftit ikbar minnu jiena, mhux sa nsemmi kemm għandi żmien tagħti kwetaw. Daqshekk! U leri, ma taq fil-birthday fil-verità. Happy birthday, man. Ejja, x'ma diħla. 34 flusses silma din. Imma importanti li jkollna nies li jifmu f'teatru, meta ngħidu jifmu f'teatru, jifmu fl-istorja tat-teatru, x'ġara ma ġarax. Għaliex wieħed ma jistax jitkellem u anka forsi jagħmel affarijiet proġetti ġodda, forsi għadha pitada għaw Malta. Aw Malta nafu li għadna forsi ftit lura fl-arti, speċjalment fl-arti professjonali. Iġbaħ nishtiqu li forsi kunem nis aktar l-qoddim ukoll li komplu il-mixja tagħna sabiex hawnhekk kont għad nifti deżer. Sabiex l-arti aw Malta tikber u aktar tevolvi. Araw, bladaqna fil-fatt, tara. Ma nax meta, t-niprofa. T-tider differenti, għaw. Nder differenti, nder differenti. Xorta konti parla ħafna, t-nkwet. Ma l-idea jadin, ġviri aħna nalmu kol awturi differenti li kienem fil-istoria, u nibdew mit teatru klassiku Greek, mit teatru antik, ancient Greece, u nibqaw t-line, un bat sa awturi tal-lum il-ġurnata. Kemm Maltin u Gabaranin. Element kbir ta' letteratura, drama, hemm element kbir ta' letteratura u formazzjoni. Approaches ta' awturi differenti. Tekniki differenti li kienu jużaw. Eżattament, u anka Maltin, ġviri, fatt anka fil-diploma, u anka dis-sena għamilna Karli għat 15 sena, ġviri diploma l-kors huwa. Kemm iddum? Ta' sentejn. Sentejn. Għamilna wkoll awturi Maltin tal-bidu, ġviri tas-seklu 19, 1800, li kien għaw Malta. U importanti ħafna wkoll, għax naraw ukoll l-awturi minn l-awturi Maltin lokali, minn fejn ħadu wkoll bħala idea tu hekk ta' awturi barranin oħra ta' snin ta' qabel, u napprezzaw ukoll taf kif dak li l-bidu l-bażi tat-teatru Malti. Li ħafna fil-verità ma tantx jafu dwaru, qed tifhem. U anka tgħin u jista' jgħidlek Karl kif tsemmi wkoll. Għandhom il-plejs fil-festival, fil-Cosby Culture Play Festival. Dik huwa ktieb ta' jiena ġifieri u kif qed l-ewwel mill-lat ta' kitba u biex tikkrea storja ġifieri, u anke biex tinterpreta karattru inti li tkun espost għal dal-awturi li tanalizza drammi li tara żmien li nkitbu x'influenza kien hemm fuqhom l-awtur x'influenza tafa fuq da. Hemm ċertu insight le fija il-ħaġa. Illi tara ċertu trends ta' kif kienu jinkitbu plays f'ċertu żmien.
Dawn neħe jatuk jatuk blar ma qotattent. Eżatt. Jatuk knowledge li anki tibda interpreta karattru. Tejt teħed għal-karattru bħal dik il-play, eżempju, jew tikteb script, tejt ħana forsi nadotta dal-istil ta' dal-awtur li laqatni u tagħmel taġġinha u tagħmelha tiegħek bħal speċi. Jiġifieri tħassek li għenek dal-tip ta' kors. Definitivament, għax inti issek tħalt għalih u tirrealizza kemm għadek ma tafx xejn, jiġifieri l-baħar huwa. Għax inti li jkollok it-talent ikun qiegħed hemm u l-imħabba. Imma mbagħad it-teorija u l-prattika jimxu jitfit ma' xejn. Leħ kollox. Eżatt, eżatt, huwa importanti wkoll anke bħala tour forsi Karl ukoll huwa kittib, jiġifieri kitab diversi plays u adapitata għad ikun wieħed minn naħseb mill-kittiba l-kbar. Mhux mit-tul bista ġifieri. Li għandna partiza rehearsal ta' play rehearsal ta' play kienet għal-ktibni għajjen u Stefan Gajda Bono. Għall-eżami u xejn. Għall-eżami aha. Kienet interessanti ħafna li kif tqabel ġifieri ħadna għadna tajja ċertu stili ta' plays li rajna fil-kors mod partikolari di Waiting for Godot niftakar. Konna ċertu elementi ta' religjon u bdiet fil-verità bdiet wara l-mewt ta' Toliver Frigiri. Jiġifieri kienet ispirata fil-verità. Ekku, ekku l-ispirazzjoni tagħha minn poeżija Requiem għall-ommi eżatt. Rajna poeżija analizzajnija u minn hemm ħriġna dan id-dram bejt nejn in-nies, ma kienx kienet challenging ħafna ġifieri. X'i ssib l-iktar ta' sfida ma' meta tagħmlu dawn l-affarijiet itellhom? Illi ġiri kemm nitkellem ħafna Maron, taqra ċertu drammi li tgħid tkun diffiċli challenging biex tifhimhom mill-ewwel. Imma tifhimhom jew tesprimihom? Jew in conjunction jiġu. Le kun hemm ċertu plejs ċertu awturi li jkunu komplessi u moħħ l-awtur biex tifhem x'irid jgħid u l-filosofija ta' wara. Imma mbagħad inti dejjem tajjeb li tkun issek tkun toħroġ mill-comfort zone tiegħek. Anka jekk trid tkompli wkoll tanalizza tajt x'kienet jaħseb dak il-ħin, għaliex qal il-kalerti. Apparti minn hekk wieħed trid jara wkoll il-perjodu meta nkitbu dawn, jiġifieri perjodu storiku, forsi minn fejn nkitbu l-pajjiż differenti x'aħna nagħmlu awturi minn pajjiż differenti, jiġifieri kif għatlek nibdew mill-Griegi, Rumani, imbagħad hemm Franċiżi, Taljani, Spanjoli bħalissa. Qed nagħmlu l-Lorca, Garcia Lorca, għaddan il-diskutu qabel. Issa rġajtu qbattu, no? Irrid tkun qabad sew issa. Ivi ma' xorta waħda aħna bħala skola xorta waħda bqajna wkoll fil-perjod tal-COVID. Fil-perjod tal-COVID beta. Nagħmlu online xorta waħda. Għalkemm online jiena nagħlem il-teoretiku, jiġifieri u hemm Godwin Sherry li huwa veteran kbir u vera anka fleta għax jismani u jgħidli xi ħaġa li bażikament jgħallem il-prattika. Aħna bħala skola wkoll nibdew mill-apparti żgħar għall-kbar ukoll, jiġifieri ħeġġeġ li hemm kemm adulti li jinteressaw ruhom, nibdew mill-low level biex niftehmu nibqgħu sejrin sa diploma. U anke minn għandu esperjenza jista' jaqbad ukoll jidħol fid-diploma. U grazzi tal-li ġejt u wkoll samt magħna din l-esperjenza ħalli intom jekk tixtiequ u titħajru għandkom hawnhekk għattur li jafu ħafna nies li għamel ukoll dar-kors. Grazzi ħafna, grazzi lilkom.